Il-medja Kroata nxtelet bl-aħbar terba Maltin, żewġ koppji li tilfu ħajjithom f'inċident traġiku tard il-ħamis wara nofsinhar qrib Sejn, raħal kostali fit-tramuntana tal-kosta Kroata. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li l-vettura li nkriet mill-ajruport ta' Zagreb ħabtet ġo barikati baqgħet nieżla f'wied fond 70 metru u eventwalment fil-baħar. Dario Sindrik, il-kap ta' taqsimu lokali tal-AGSS, responsabbli minn operazzjoni ta' salvataġġ f'żoni muntanjużi fuq il-baħar u f'postijiet diffiċli biex jintlaħqu, stqar li ma kienx ċar kemm kien hemm nies fil-vettura. Għal-ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar, iċ-ċentru ta' kmand fih dan il-kwartieri ġenerali tal-Pulizija informawna li kien hemm vettura li spiċċat fil-baħar u li hemm katavru li tela fil-wiċċ. Madankollu ma kienx ċar kemm kien hemm nies fil-vettura. Ġbarna 4 uffiċjali u 2 bugħaddasa u fuq il-post iltqajna ma' dgħajsa tal-Pulizija mid-Dipartiment tal-Ika Senni. Wara li nżilna fil-baħar, irriżulta li kien hemm 3 persuni oħra hemmhekk u komplejna bl-isforzi biex noħorġuhom mill-vettura. L-awtoritajiet ikkonfermaw li ż-żewġ tirġiel u żewġ nisa ġew iddikjarati mejta fuq il-post tal-inċident. Il-katavri tagħhom ittieħdu għall-awtopsja u b'rabta mal-każ għaddejja investigazzjoni. L-għada, il-vettura li kaġun tal-inċident spiċċat mafġa ittellet mill-baħar f'operazzjoni delikata, bil-medja Kroata tajt li tellet minn fond ta' 10 metri. Il-bugħaddas li ħasem f'din l-operazzjoni ġie kwotat jgħid li din kienet l-aktar operazzjoni diffiċli għalih wara 30 sena fuq il-lan tax-xogħol. Spjega li l-karozza ittellet permezz ta' dgħajsa oħra fraħal qrib għaliex kienet impossibbli li tittella fit-triq fejn seħħ l-inċident. Il-medja Kroata xeħtet dawl ukoll fuq l-azzjonijiet erojċi mill-ewwel uffiċjal tal-Pulizija li wasal fuq il-post. Jasmin Mujakovic li ntqal dlonk qabeż fil-baħar kisaħ silġ u niżel jodos biex jipprova jiftaħ il-bibien tal-vettura. Sfortunatament ma rnexxilux jagħmel dan minħabba l-ħsarat li ġarbet il-vettura. Intant fi stqarrija, il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu f'Malta qal li jinsab f'kuntatt mal-Konslu Onorarju ta' Malta fil-Kroazja sabiex ikompli jsegwi kull aġġornament dwar dan il-każ u jassisti skont il-ħtieġa bl-għajnuna tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej tal-Kroazja u l-awtoritajiet oħra kompetenti fl-istess pajjiż. Il-Ministeru temm jesprimi s-soba u l-kondoljanzi mal-familji tal-vittmi.